Alright. Fifth AD, hudu li da, ha? Alright. Xintajdli? Rolling and Action. Mela, jiena Chris, Grek, Christian. Chris, Christian, Christian. Alright. Mela, jiena ħankulet ninterpreta l-karattru ta' Matthew f'Arabali. Arabali huwa l-ewwel proġett li bdejt mill-bidu sal-aħħar. Bdejna forsi. Kien proġett interessanti ħafna li ktibnieh u ħdimnieh kollu flimkien from scratch. Matthew huwa karattru kif taqbad tajt. Huwa karattru ħelu, huwa karattru li jgħix waħdu u il-mira ta' Matthew f'Arabali hija li jerġa' jaqgħad il-grupp ta' ħbieb li kellu, grupp li dejjem xtaq ikun il-leader tiegħu, imma qatt ma rnexxielu jkun il-leader tiegħu. Għas sempliċement raġuni għax għajjajtuni, guys, għajjajtuni. Qed nagħmlu ċekosta per tiegħu jew Ħankomplu? Mela le. Dan huwa l-ewwel web series bil-Malti. X'ġara għalek? Illum. Importanti l-saguna. Importanti. Għax ħdimna ħafna, faqqawna like, supportjawna. Hashtags. Hashtag local. Ija. Insomma, dak kollox. Nista' nirrappja jien. Rappja.